Il-Ministru għal-Għawdex, Klint Kamilleri, ħabib tal-Alba tal tal-Prim-Ministru Robert Tabela, reġa ħatar l-ex-Ministru Laburista tas-Sebajniet, Joe de Bono Grek, fuq il-bord tal-Gozo Channel. Fl-ħar elezzjoni taħt it de Bono Grek kien ta' palata sew Klint Kamilleri izda fl-istess waqt blakbar pompa kien għammet ftaħar il-gvern tal-Labor korrot imma tal-inqas tistatuħu xaħġa mill-korruzzjoni tiegħu. Minda tal-korruzzjoni ħadna xaħġa. Il-ħatra mill ġdid ta' ġewda Bono f'dan il-bord kienet imħabra fuq il-gazzetta tal gvern bl ministru Laburista li l-lum għandu 84 sena jinħatar mill-ministru Klint Kamilleri nifsu. L-ura f'Marzu tal-2022 l eks ministru li ilu jimmilita fil-politika mis-sittiniet ikkonferma illi il-Lejber u ħallil għaliex għal li u bħal ħallil it-tajja pill sallab rib Kristu u dan fost t ta' klint kamilleri li kim mażule bħala il-ministru ta' għawdeċ appena Roberta Bella rabaħ il-ġlida ta' leadership. Għalli daw, għalli lejn, għattu għiva, għattu Kristu kellu t-dej, u għattu għattu Debono Grek serva bħala deputat laburista l-aktar minn 50 sena kif ukoll kien Ministru ta' Trasport taħt it-tmexxija ta' Alfred Sant u Deputy Leader ta' minn Toffejn taħdin it serva fost oħrajn bħala il-Ministru għall-Affarijiet Parastatali. Fl-aħħar snin ġew De Grek kien famuż mhux biss għall impenni politiċi tiegħu, iżda l-fatt illi fil-Parlament kien għeddet lid-deputat Marlene Farrugia illi jiġi għalihgħu jifqaħħa. Kifu kol ammetta il-partijt -il laburista u korrot. Minda l-korruzzjoni ħadna xaħġa. Fl-ħara xar snin ta' gvern laburista ċawdobono grek in konsulent u kellu anke uffiċu f'Kastilja <spit> biex jiltaqa